Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed ikompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu favur il-protezzjoni tal-kosti Maltin permezz tal-parteċipazzjoni tiegħu fil-proġett internazzjonali Sandland, inizjattiva li tindirizza l-isfida dejjem tikber tal-erożjoni kostali. L-erożjoni kostali hi proċess naturali li jwassal għat-telf ta' bajjiet u partijiet mix-xatt minħabba fatturi naturali bħalma l-temp, bil-mewġ, ir-riħ u x-xita jew it-tibdil fil-klima biż-żieda fil-livell tal-baħar. L-importanza tal-proġett ġiet enfasizzata waqt laqgħa internazzjonali li saret f'Malta fejn ġew diskussi l-progress, il-miri u l-benefiċċji mistennija mill-inizjattiva. Il-konferenza ġiet indirizzata wkoll mill-Ministru għall-Gvern Lokali x-Xogħlijiet Pubbliċi Alison Zerafa Ċivelli. Fil-messaġġ tagħha hi qalet li l-ħidma tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed tikkontribwixxi b'mod dirett f'dan il-proġett. Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ingħaqad flimkien mal-Università ta' Malta u dik fl-Italja sabiex il-kull flimkien naraw kif nibqgħu nipproteġu il-bajjiet Maltin u għawċin anke ħabba t-tibdil fil-klima u dan huwa wkoll ix-xogħol tal-Gvern fil-Viżjoni għal Malta 2050. Min-naħa tiegħu Daniel Fenek mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi spjega li fil-passat ir-risposti għall-erożjoni kostali kienu jinkludu l-bini ta' strutturi bħal breakwaters. Bħala Public Works Department aħna naħdmu ħafna b'dak li jissejjaħ GIS jew Geographic Information System, iktar speċifika aktar minn hekk hija Web GIS għax nużaw kollox online. Il-Public Works jista' juża l-informazzjoni li ħajħorġ minn Sandland u ikun ta' distributor ta' din-informazzjoni kemm għal riċerkaturi, kemm għal policy makers u kemm għal istituzzjonijiet akademiċi. Kompla li l-ewlieni tal-proġett u li jiġu identifikati depożiti ta' ramel taħt il-baħar u jiġi evalwat jekk dawn jistgħu jintużaw b'mod sigur biex jiġu rifornuti il-bajjiet permezz tal-proċess magħruf bħala beach nourishment.